Sidna Ġesu Kristu minn nies bla tama u mitlufin għalanna pożizzjoni ġdida quddiem Alla. Il-differenza illi Kristu jagħmel fil-ħajja tal-bniedem hija prattikament infinita. L-implikazzjonijiet tal-missjoni tiegħu fuq l-art l-Apostolu Pawlu fir-Rumani 8 jipprova jagħtina ħjiel dwar dan billi jgħidilna illi Alla l-Missier illi ma frankajiex lanqas l-istess ibn imma taħ għalina l-koll. Kif ma jtinix miegħu ukoll b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Wa argument validu, argument qawwi, illi la darba Alla diġà tagħna lill-ibnu. Diġà wera, diġà esibixxa l-imħabba infinita tiegħu lejna. Miegħu wkoll jagħtina b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Alla diġà tagħna prova tiegħu nnifsu kemm ta' bilħaq huwa dispost lill-bniedem. Kemm ta' bilħaq Alla jixtieq u attwalment iressaq il-bnedmin lejh permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. Infatti, l-Iskrittura tgħidilna illi dawn kollha illi jafdaw fi Kristu Ġesu bħala il-feddej tagħhom, dawn huma illiberati minn kull akkuża quddiem Alla. Mhux biss huma maħfurin, imma wkoll huma milquwa quddiem Alla għandhom status ġdid ta' ulied adottivi. Hekk illi l-Iskrittura tkompli tgħid min jista' jgħid xi ħaġa kontra il-maħturin t'Alla. Il-Kristjani hawnhekk huma deskritti bħala il-maħturin t'Alla, il-magħżulin t'Alla. Dawk li Alla speċifikament urihom l-imħabba speċjali tiegħu. U allura min jista' jakkuża, min jista' jġib xi akkuża kontra il-maħturin t'Alla. U Pawlu jwieġeb billi jgħid huwa Alla li jġustifika. Alla li huwa l-imħallef ta' kulħadd u l-imħallef tiegħi u tiegħek hawnhekk Pawlu jgħidilna li huwa Alla li jġustifika. Is-sentenza tiegħu hija finali. Is-sentenza tiegħu ma nistax nappella. U allura la darba Alla diġà ġustifikana, Pawlu jgħid min jista' jikkundannana? Min jista' jikkundannana? U Kristu li miet jew aħjar li reġa' qam u li qiegħed fuq l-yamin t'Alla u li bħalissa qiegħed jinterċiedi jew qiegħed jidħol għalina quddiem il-Missier. Mhux talli Alla ma jakkużanix, imma hawnhekk qiegħed jaċċertana illi bi Kristu Ġesu bħala il-Salvatur tagħna li diġà qajjem minn bell-imwiet li diġà huwa merfuħ fuq l-eminja tal-Missier, Sidna Ġesu Kristu jara illi x-xogħol tal-grazzja mibdi fina attwalment ikun mitmum u perfezzjonat sal-aħħar jum. Dan huwa kollu bil-grazzja t'Alla, il-favur t'Alla, favur il-bniedem. F'Titu 3 vers 7, l-Apostolu Pawlu jgħid li aħna ġustifikati bil-grazzja tiegħu. Alla jodna ġusti, Alla jiddikjarana bħala ġustu quddiemu bil-grazzja tiegħu. Mhux għax ħaqna, mhux għax ra xi ħaġa fina aħjar minn nies oħra. Imma l-grazzja tiegħu, Alla li jogħġbu li jħenn, Alla li jogħġbu illi juri il-favur tiegħu. Dak huwa punt li aħna nifirku fih u għandna għalfejn. Iżda din il-grazzja t'Alla, Alla wassal lilna appuntu il għaliex Kristu xerret id-dem tiegħu fuq is-salib. Il-kawża, ir-raġuni għala Alla jista' jkun grazzjuż miegħi, għala Alla jista' jħenn għalija. Appuntu minħabba il-sakrifiċċju ta' ibnu fuq is-salib. Rumani 5 vers 9 naqraw aktar u aktar mela billi aħna ġustifikati b'demmu, bid-demm ta' Ġesu, se nkunu salvati mill-għadab permezz tiegħu. Aħna diġà ġustifikati b'demmu. Ir-raġuni għal Alla jilqana għal Alla seta' jaqta' sentenza favur tagħna hija appuntu minħabba il-riparazzjoni jew minħabba il-tpattija li Kristu wettaq fuq is-salib għan-nom tagħna. Ovvjament, Kristu miet storikament
Dan huwa l-Vanġelu, però il-Vanġelu rridu nilqawh. Mhux biss illi naqblu mal-fatti storiċi kif ġraw, imma li nilqawhom għalina nfusna. U din hija l-idea tal-fidi. Meta ngħid jiena nemmen, jiġifieri jiena nilqa' li għal nifsi. Jiena inħaddan għal nifsi dak li Alla wettaq permezz ta' Ibnu. Ruman 5 vers 1 jgħidilna. Għalhekk billi konna ġustifikati bil-fidi għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Innotaw, konna ġustifikati ma' permezz ta' xiex? Permezz tal-fidi. Li wieħed jirrikorri lejn Ġesu Kristu u jara fih salvatur adekwat, salvatur illi kapaċi isalva għal kollox il-dawk li bih jersqu lejn Alla. Għalhekk iġġustifikati bil-fidi. Alla jilliberana minn kull ħtija, Alla jagħtina l-maħfra sieħa tiegħu appuntu il-għaliex nafdaw fi Kristu, li naraw fih it-tweġiba, is-soluzzjoni għal dilemma tagħna, għal problema tagħna inkwantu id-dnub. Nixtieq nistaqsik, temmen fi Kristu. Mhux smajt ġbieħ, mhux taqbilx mat-tagħlim tiegħu, imma li temmen fih li t-tmur għandu, li inti tilqa l-istedina tiegħu meta huwa qal jekk wieħed għandu l-għaġġ ħajġi għandi u jixfaq. Ġesu huwa dak li kapaċi jagħtina s-sodisfazzjon spirituali, kapaċi wkoll jilliberana minn kull akkuża minħabba l-liġi ta' Alla li aħna ksirna u allura weħidna ninsabu ħatja. Kristu jagħtina ħajja ġdida. Dur lejh u tkun salvat. Grazie.